Adding Global Value. Din se tkun it-tema taċ-ċogim li s-sena d-dieħla se tlaqqa l-mexxejja tal-Istati Membri tal-Commonwealth f'pajjiżna. Waqt konferenza fil-ġnien il-Gardjola fl-Isla, il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Kamalesh Sharma tkellmu dwar it-ħejjiet għal dan l-avveniment importanti. Avveniment li se jlaqqa l-mexxejja ta' 53 stat membru li jirrappreżentaw il-fuq minn 2 biljun ċittadin. Kamalesh Sharma elenka s-sodisfazzjon tiegħu għall-istadju avvanzat li l-preparazzjonijiet taċ-ċogim jinsabu fih. U għafaħar l-irwol attiv li Malta dejjem kellha fil-Commonwealth, b'mod speċjali fid-dawl tal-impenn li pajjiżna għandu sabiex jistabbilixxi ċentru ta' eċċellenza tal-istati żgħar. The idea of a center of excellence of small states in Malta can become a kind of magnet for thinking on the issues of the small states. So I have absolutely no doubt that by the time the CHOGM is over, people will see that the theme of the CHOGM, which is adding global value, has been fully realized. Sharma żied li għalkemm pajjiżna ċkejken fil-kobor huwa għani fl-istorja tiegħu u għalhekk jinsab perswas li dik f'pajjiżna se tkun ċogim li żżid il-valur dinji tal-Commonwealth. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif l-avvenimenti prinċipali taċ-ċogim se jsiru fl-isfond ta' diversi siti storiċi madwar pajjiżna, fosthom il-Forti Sant'Angelo. Muscat elenka l-pjanijiet ta' Malta li għall-ewwel darba fl-istorja taċ-ċogim torganizza il-Forum tan-nisa. Dan flimkien mal-Forum taż-żgħażagħ, il-Forum tan-nies u dak tan-negozju. Joseph Muscat sostna li ċ-ċogim f'pajjiżna se ssir ftit ġimgħat biss il-bogħod mis-Summit ta' Pariġi dwar it-tibdil fil-klima. Dan kompla Muscat se jkompli jżid mas-sinifikat li d-diskussjonijiet f'Malta se jkollhom. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-irwol ta' pajjiżna fil-Commonwealth se jibqa' wieħed importanti. Dan propju sabiex din tal-aħħar tkompli tissaħħaħ fit-triq tal-progress u l-prosperità.